L-umanità tiġi qabel kollox u tippremja kollox. Dan kliem il-Papa Franġisku li mhux biss qal f'pajjiżna imma kienu gżejjer tagħna stess li jispirawh biex jgħidu. Malta skontu tħeġġeġ lill-bniedem jiddefendi l-ħajja f'kull stadju tagħha kif jixet in-nawfraġġju ta' San Pawl f'pajjiżna. L-umanità, għal kontrarju tar-realtà mgħejxa tul iż-żmien ta' żjara, mhijiex virus li jbedna mill-ieħor. Quddiem l-uman, Malta tallimna ma nibnux ħitan li jitfu l-ħolma li ngħixu flimkien. Dawn il-gżejjer inebħuna għall-urġenza li rroddu lura l-isbuħija lill-wiċċ tal-bniedem. Illum li l-Papa Franġisku beda jterraq lejn daru tas-sema li f'ħajtu tant ħabbrek biex nimxuha flimkien minn din il-ħajja nitolbu l-istess karba li niseċ minn fostna. Malta, cuore del Mediterraneo, continui a far pulsare il battito della speranza, la cura per la vita, l'accoglienza dell'altro, l'anelito di pace con l'aiuto di Dio, il cui nome è pace. Dio benedica Malta e Gozo. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Kif tistgħu taraw il-kappella hija mżejna b'mod differenti kif kienet il-ġimgħa li għaddiet. Għandna wkoll il-blandun tal-għid u da kollu li iddaħħalna f'dan l-ispirtu ta' ferħ għax lejt il-kbir, lejt tal-mulej hija ġrajja ta' ferħ kbir li timla l-qalb tagħna. Ejju f'dil qudiesa nkomplu ngħixu il-ferħ li jnissel fi qlubna Kristu rebbieħ fuq id-dnub u fuq il-mewt. Matul din il-ġimgħa peress li l-festa tal-Lejt hija l-ikbar festa tal-Knisja ma jsirux festi oħrajn. Però llum 23 ta' April ma nistgħux ma nsemmux lil San George Martri, tal-qaddis tal-ewwel żminijiet tal-Knisja li ħal martirju fil-bidu tas-seklu 4 u li x-xhieda tiegħu tibqa' tispirana. Ix-xhieda qawwija tiegħu u għalhekk illum insellmu wkoll il tant Maltin u Għawċin li huma devoti ta' San George Martri. L-isem George huwa wkoll l-isem ta' twelid ta' Papa Franġisku. Jorge tfisser George. U għalhekk illum f'dil qudiesa nitolbu ħafna għal Papa Franġisku biex il-mulej jagħtik il-mistrieħ ta' dejjem. Il-bieraħ flaxija kif ħafna jafu saret qudiesa sabiħa fejn kien hemm ħafna nies fil-konkatedral ta' San Ġwan u anki fil-katedral ta' Għawdex. U għad-dover tagħna nkomplu nitolbu b'suffraġġju tal-Papa. Il-qudiesa jinsu noffriha għal bżonnijiet tiegħu b'suffraġġju għal ruħu. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Mulej Ġesu inti qomot minn bejn l-imwiet biex tagħti l-ħajja lilna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Mulej Ġesu inti l-ħaruf tagħna tal-għid, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej int il-ħajja tagħna, mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen.
Glorja lill-Alla fil-għoli tas-smewwiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubit tad-dinja il-qattalb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, int ta' kull sena tferraħna bil-festa solenni tal-qawmin tal-mulej mill-imwiet. Fit-tjiba tiegħek atina li permezz ta' dawn l-istess festi li aħna qegħdin nagħmlu f'din id-dinja jistoqilna naslu fil-għena tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' l-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, Pietru u Ġwanni kienu tilgħin lejn it-tempju għat-talb ta' 3 ta' wara nofsinhar. Xi wħud kienu qegħdin iġorru raġel matub minn twelidu li kienu jqegħduh kuljum ħdejn il-bib tat-tempju li jgħidulu s-sabiħ biex jitlob il-karità lil dawk li jkunu deħlin fit-tempju. X'inra lil Pietru u lil Ġwanni deħlin fit-tempju talabhom il-karità. Pietru, flimkien ma' Ġwanni, tefa' għajnejh fuqu u qallu ħares lejna. Dak baqa' jħares lehom, jistenna li se jaqla xi ħaġa minn għandhom. Imma Pietru qallu, fid-dawdeb m'għandix, imma dak li għandi se nagħtihulek. Fl-isem ta' Ġesu Kristu ta' Nażaret imxi. U qabdu min idu l-eminija u qajmu. Minnu fih, riġlejh u l-ekisi tiegħu ħadu saħħithom. U malajr qabeż fuq riġlejh u beda jimxi. U daħal magħhom fit-tempju, jimxi u jaqbeż bil-ferħ u jfaħħar lill-Alla. Il-poplu kollu raħ miexi u jfaħħar lill-Alla, għarfu li hu kien l-istess wieħed li soltu jkun jitlob il-karità ħdejn il-bib is-sabiħ tat-tempju. U baqgħu mistaġba u mibluwa b'dak li ġralu. Il-kelma tal-mulej. Ngħidu flimkien Alleluja, Alleluja, Alleluja. Faħru l-mulej u xandru ismu, għarfu l-ġnus bl-emejjel tiegħu, għannulu u doqqulu, xandru l-ġubijiet tiegħu kollha. Flimkien Alleluja, Alleluja, Alleluja. Ftaħru bl-isem qaddis tiegħu, tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej, ħabirku biex tarfu l-mulej u l-qawwa tiegħu, fittxu l-wiċċu il-ħin kollu. Flimkien? Alleluja, Alleluja, Alleluja. Nisel Abram il-qaddej tiegħu u li Ġakob il-maħtur tiegħu. Jahwe hu Alla tagħna, mal-art kollha il-ġudizzji tiegħu. Flimkien? Alleluja, Alleluja, Alleluja. Jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu, fil-kelma li ta' għal 1000 nisel, fil-patt li għamel ma' Abram, fil-weda li ħalef lill-Iżak. Flimkien? Alleluja, Alleluja, Alleluja. Dan hu l-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Dakinhar stess fl-ewwel jum tal-ġimgħa ġaga li 2 mid-dixxipli kienu sejrin lejn raħal jismu Emmaus, xi 11 kilometru bogħod minn Ġerusalemm. Jitħattu bejniethom fuq kull ma kien ġara.
huma jitħattu u jitkixfu bejniethom, Ġesu nnifsu resaq lejhom u baqa' miexi magħhom. Imma għajnejhom kellhom xi jżommhom u ma setgħux jarfuh. U hu qalilhom: x'intom tgħidu bejnietkom intom u miexja? U huma waqfu bħarsa ta' niket fuq wiċċhom. Imbagħad wieħed minnhom jismu Klejofa wieġeb u qallu: inti waħdek il-barrani f'Ġerusalemm li ma tafx ġara hemmhekk f'dawn il-jiem? X'ġara? Staqsihom Ġesu. Qalulu dak li ġara lil Ġesu ta' Nażaret, li kien profeta setan fl-Emil u fil-kliem quddiem Alla u quddiem il-poplu kollu. Kif il-qassisin il-kbar u l-kapijiet tagħna tawh f'idejn il-gvernatur biex ikun ikkundannat għal mewt u salbuh. Aħna konna nittamaw li hu kien dak li kellu jifdi lill-Iżrael. Iżda issa fuq kollox ġaddew 3 ijiem minn dawn il-ġrajja. Issa wkoll xi wħud min-nisa tagħna ħażduna għax marru kmieni ħdejn il-qabar u l-katavru tiegħu ma sabuhx. Ġew jgħidu wkoll li derulhom xi anġli li qalulhom li hu ħaj. Imbagħad marru ħdejn il-qabar xi wħud minn tagħna u sabu kollox kif kienu qalu n-nisa, imma lilu ma rawhx. Qalilhom Ġesu: kemm intom boloħ u tqal biex temmnu kull ma qalu l-profeti u ma kellux il-Messija ibagħti dan kollu u hekk jidħol fil-glorja tiegħu? U beda minn Mosè u l-profeti kollha ifissrilhom kull ma kien hemm fl-Iskrittura fuqu. Meta qorbu lejn ir-raħal fejn kienu sejrin, u għamel ta' birruħu li hu kien se jibqa' sejjer aktar il-bogħod. Iżda ma ġeluh jibqa' magħhom u qalulu: ibqa' magħna għax issa sar ħafna ħin u l-jum ġa wasal biex jintemm. Imbagħad daħal biex joqgħod magħhom. U waqt li kien fuq il-mejda magħhom qabad il-ħobs, qal il-barka, qasmu u tawlhom. Imbagħad infetħulhom għajnejhom u għarfuh, iżda hu qab minn qudiemhom. U wieħed lill-ieħor bdew jgħidu: ma kienitx imkebsa qalbna ġewwa fina u huwa jkellimna fi triq u jfissrilna l-Iskrittura? Dak il-kien stess qamu u reġgħu lura Ġerusalemme. Hemm sabu lil-11 u lil sħabhom miġbura flimkien. U dawn qalulhom: il-mulej qam tas-sew u der lil xmun. U huma wkoll tarfulhom x'kien ġralhom fit-triq u kif kienu għarfuh fil-qsim tal-ħobs. Il-kelma tal-mulej tifhir lilek Kristu. Alla tagħna huwa Alla tas-sorpriżi. Fil-fatt naraw is-sorpriża li ħadak ir-raġel matub li smajna dwaru fl-ewwel qari. Dak qed jittallab il-flus, il-karità u talab lil Pietru u lil Ġwanni biex jagħtuh xi karità. Imma dawn minflok tawh għajnuna ta' flus, tawh xi ħaġa ikbar. Għax qalulu f'isem ta' Ġesu Kristu ta' Nażaret imxi. Mela huwa rċieva il-fejqan u baqa' sorpriż. Irċieva l-fejqan, fejqan sħiħ. U ninnutaw kif daw żewġ apostli Pietru u Ġwanni jgħidulu f'isem Ġesu Kristu. Mela dak li Ġesu kien jagħmel waqt il-ħajja pubblika tiegħu meta kien ifejjaq tant u tant nies, issa jitkompla meta l-apostli f'isem Kristu, mela f'isem il-persuna ta' Kristu iwaslulu l-fejqan. Mela araw ftit is-sorpriża kbira li għamel esperjenza tagħha dar-raġel matub issa mfejjaq. U l-istess ġralhom id-dixxipli ta' Emmaus. Dawn kienu qalbhom sewda, telqu minn Ġerusalemme
Ridu jinsew il-ġrajja ibsa li għaddew minnha u marru lura għal ħajja tagħhom ta' qabel. Telqu bil-mixi. Jgħidilna l-Evanġelista madwar 11 kilometru li mhix distanza żgħira, qisu bejn il-Belt Valletta u Rabat u marru jimxu. U Ġesu jiġi u jiltaqa' magħhom. Imma marfuħx. U Ġesu jitkellem magħhom u jiftkilhom moħħhom. Il-Papa Franġisku li aħna naturalment qed insemmuh tant u tant drabi f'dawn il-jiem, kemm il-darba kummenta fuq din is-silta tal-Vanġelu. Pereżempju sentejn ilu fil-messaġġ għal-Jum Missjonarju propju ħa din is-silta u ta' dan l-isem lup imkebsa u riġlejn f'mixja. Mela għandna dawn iż-żewġ dixxipli li wara li jiltaqgħu ma' Kristu jarfuh fil-qsim tal-ħobs ikunu trasformati, jgħaddu minn dis-sorpriża kbira, minn dal-miraklu kbir. U l-Papa Franġisku jgħid issa qlubhom huma mkebsa u riġlejhom huma f'mixja lura lejn Ġerusalemm biex ikunu għal darb'oħra fih dan il-komunità. F'okkażjoni oħra, sentejn ilu, il-Papa Franġisku kien qal li bħad dixxipli ta' Emmaus aħna nistgħu nsibu ruħna mitlufin quddiem il-ġrajiet, waħedna u mifxulin b'ħafna mistoqsijiet, inkwetati u delużi. U l-Vanġelu tal-lum jgħidilna Papa Franġisku jistedinna biex nirrakkontaw kollox lil Ġesu bis-sinċerità, mingħajr biża', mingħajr biża' li ndejquh, mingħajr biża' li ngħidu affarijiet żbaljati, mingħajr ma nistħu mill-isforz li nagħmlu biex nifhmu. Dan l-Papa Franġisku li spjegana din is-silta sentejn ilu u f'okkażjoni oħra. 8 snin ilu kien qal araw ftit dawn iż-żewġ dixxipli jaħarbu minn Ġerusalemm għax fajnihom kien hemm il-ġrajja tal-passjoni li ħawdithom u rridu jeħilsu minn tifkira li kienet qiegħda tweġġagħhom. U Papa Franġisku jispjega il-mod kif Ġesu jimxi ma' dawn id-dixxipli, jidħol fil-ħajja tagħhom fejn kienu jinsabu. U Papa Franġisku juża din l-espressjoni tant sabiħa li Ġesu huwa mixi magħhom beda bit-Taljan qal la sua terapija della speranza. Bil-Malti tiġi Ġesu beda din it-terapija tal-fejqan permezz tat-tama. Qegħdin fil-ġublew tat-tama. Il-ġublew imniedi mill-Papa Franġisku, ġublew li jintemm jekk Alla jrid mis-suċċessur tiegħu, huwa l-ġublew tat-tama. Aħna quddiem dawn il-ġrajiet li qegħdin ngħaddu minnhom bħalissa, il-qalb tagħna tkompli timtela bit-tama. Tama fi Kristu rxoxt, tama f'Ġesu li jimxi magħna, li jispjegana l-Iskrittura, Ġesu li jagħtina lilu nnifsu fil-qsim tal-ħobs. Hawnhekk f'din is-silta għandna il-qofol tal-esperjenza tal-komunità li tiċċelebra, is-smigħ tal-kelma u l-Ewkaristija. Ejjew aħna imsaħħin ukoll mix-xhieda sabiħa li tagħna l-Papa Franġisku tul dawn it-12 sena ta' pontifikat, inkunu aħna xhieda tal-mulej kull fejn inkunu. Inwasslu kif qalilna ħafna drabi Papa Franġisku nwasslu il-ferħ tal-Vanġelu għax il-ferħ tal-Knisja huwa li tevanġelizza, li twassal l-aħbar it-tajba. U dan tista' tagħmlu int ukoll. Nitolbu lill-Alla missierna biex bħal dixxipli ta' Emmaus aħna wkoll narfu lil Kristu rxoxt li hu preżenti fostna bil-kelma tiegħu fil-qsim tal-ħobs Ewkaristiku, fil-waqt li ngħidu wara kull talba
Għamel li ibnek Ġesu Sidna ikun il-ħajja tagħna. Għamel li ibnek Ġesu Sidna ikun il-ħajja tagħna. Inkomplu nitolbu biex il-mulejjat il-mistrieħ ta' dejjem u l-premju etern lill-Aziż Papa Franġisku nitolbu. Għamel li ibnek Ġesu Sidna ikun il-ħajja tagħna. Għall-isfijiet, presbiteri u djakni biex jitħeġġu fil-ministeru tagħhom bħala dawk li jxandrunna l-kelma u jqazzuna bis-sagramenti nitolbu. Għamel li ibnek Ġesu Sidna ikun il-ħajja tagħna. Nitolbu għall-lajċ impenjati bħala letturi u akkoliti, ġifieri ministri straordinari ta' tqarbin, dawk li għandhom il-Ministeru tal-Katekesi u tal-Karità biex imħeġġin minnek mulej ikomplu jagħmlu tant u tant ġid fostna nitolbu. Għamel li ibnek Ġesu Sidna ikun il-ħajja tagħna. Nitolbu għall-morda kollha, dawk li għandhom mart li ma jitfejjax, mart terminali, dawk li qegħdin jieħdu l-kura barra minn pajjiżna biex inti mulej tgħinhom u tagħtihom dak kollu li għandhom bżonn f'dawn il-momenti tant diffiċli. Nitolbu. Għamel li ibnek Ġesu Sidna ikun il-ħajja tagħna. Mulej Missier Qaddis nitolbuk biex ibnek Ġesu jibqa' magħna u jkun il-wens tagħna fit-triq tal-ħajja biex imdawlin mill-preżenza tiegħu, narfuh fl-Iskrittura u fil-qsim tal-ħobs maħutna u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk sagrifiċċju għat-tifir tagħna. Nitolbu ilqa' mulej l-offerti għas-sagrifiċċju tal-fidwa tagħna biex ittaffi l-korla tiegħek għalina u ssalvana fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna għal fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqargu l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandruha f'dan il-jum li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħadnu bit tad-dinja. Bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu kisbinna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerget ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinġdulek innu ta' glorja u bla qiegħda jtennulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs ratt il-ħajr qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kullu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr tal-id-disċipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed. Lilna li neħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba, flimkien mal-isqof tagħna Charles, mal-isqof Joseph li qed jgħinu, mal-isqof Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar mulej fil-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku u fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San George Martri u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-ħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu Ġesu, danu l-ħaruf Talla li jneħħi dnub tad-dinja ħin dawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment,
nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Inti naddaftna mulej minn kull taħsir tal-imoddi. Għatina li tqarbina mqazza li għamilna bis-sagrament ta' ibnek tbiddilna f'ħolqien ġdid bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej alleluja, alleluja. Inroddu ħajr lil Alla, alleluja, alleluja. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. U iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Araw blima għoża ħabna il-Missier. Nistgħu nissejħu u li Alla u hekk aħna tassew. Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025. Ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass daqqa notru u daqqa le resqin leh. Noħolmu biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija, imma ta' faraġ għal proxmu. U tassew din is-sena tkun għal poplu tagħna festa kbira ta' ħniena.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna eħlesejna waqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħulġena l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja. Meta assiżna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, afrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina u la daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, afrinna dnubietna bħalma nafru lill-minuħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin
issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrilna d-nubietna palma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru tal-glorja. Meta Sitna Marija ġiet imtella is-sema bir-ruħ bil-ġisem akkumpanjata mill-anġli. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik
lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-5 misteru tal-glorja. Meta Sitna Marija ġiet inkurunata bit-Trinità Qaddisa, Sultana tas-sema u tal-art. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrilna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna t-turufnatu li teva. Lilek nitnidu aħna nibku nolfqu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijek u ħanina opija o ħelwa Verġni Marija. Għall-erbieħ kollha tal-purgatorju għatihom għamulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi lilhom. Jistrieħu ma fis-sliem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità Qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Niżjed safja. Itlob għalina. Miżet nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-ħaġeb. Itlob għalina. Tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina.
Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok nina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mega ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Togi ta' David. Itlob għalina. Togi ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mlisna minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. ħaruf tallet neħid nubit tad-dinja. Afrilna nitolbuk mulej. ħaruf tallet neħid nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. ħaruf tallet neħid nubit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jisoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tal-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejqa ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddex Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. Santu Roccu. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. San George Martri. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu lill-Alla għalina. Nitolbu, o Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebketinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Malla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u makulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Ġusepp Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.